Dan u żmien perikolu sħafna għal dawk li jixtiequ u li pajizna jibdaj fiq. Kif inkunu nafu li fiqna? Emżewċ modi kif nizbaljaw. L-ewel motu li nisimaw minn Roberta Bela. Dalodu għal li ħata lima mil mill mil ta' defni u għalek għamel li ġijiet ġodda suppost biex jiproteġu l-ġurnalisti. Jekk dawk il-liġijiet juru xaħġa u li Robert Tabela mil-qtil ta' defni għadu ma tal-lem xej. It-tini zbal ikun li naħsbu li nkunu fiqna meta ninsew l ġieħ Iżmin id-dewi sintomi. Għaddew ħam snin minn-metan nqatlet defni Karwana-Galizja, il-xok u rrabja tal-bidu jaddu għal kullħat. U meta jaddu xok u rrabja, t il-motivazzjoni. Imma ħna maġħajni xaun kull xar għal-sittin xar biex indewu l-ġiħtana. Maġħajni xaun biex inrabtu ir rabja ħajad-dilna ġejnaw għal 60 xar, għax atlet defni karwana Galizja, rajna rej, r-realta li i rat qabilna. Lil pajis li najdu l-utana inħataf minn ġgajta kriminali li kellom fu bwietom li l-politiċi u l-uffiċjali li suppost kienu għet jiproteġuna. Li Malta li kella tukun ta'na l spiċċat Malta tal-Isadr, ta' Christian Keilen ta' Jorgen Fenek u tila Dik il-verita li defnin atlet meta ta' kienet etħaffer għalija. Dik il-verita għada emm. Emmin jajt li għaw ħafna apatija jew il-Maltin ibatu bl-indifferenza. Ma naqbilx. Għawn omerta. Għawn il-kompliċita bis-silenzju. U min jiprofa jikser l-omerta, jaqlaħħa. Nar il-ġima, zewċ għatti l-araw li ma kellom xtri oħra, u għammettew li għatlu l-defni karwana Galizija għal tal-omur u li taħħom, sajjet neħħu minn massaqajn. Jihdu għal-jom iridu imma ktarx qatlu u reġaw qatlu, għabel għamlu l qatla tagħhom Kin missom il-om l-indifnu ħajin. nimmarkaw dan il-moment, għax importanti. Ejja man għamlux l-izbal. Naraw insew, li ma xejn sew, għax jekk ma narfux li ju tajjeb, kif sa nkunu nafu li fiqna. Jekk ma narfux it tajjeb, kif sa iġġildu l-ħazin. Tismawni għawni kritika li l imexxi l pulizija li l-kapijiet li għal u għajnejom għal kriminali sħabom, li l-kompliċi bl-uniformi. Ejja nirrikonoxxu li taħt Silvio Valletta kienem kitarno u kert zara. Ejja nirrekonoxxu li mhux biss qabdu u provaw il-ħtija tal-qattila ta' defni tal-li għamlu hekk waqt li ta' fuqhom kienet jiekol ir-ravjul mal-kriminali. Apprezzaw li fejn il-kapijiet ma jagħmlu xogħolhom il-kuraġġ ta' dawk ta' taħtom li jaqdu dmirhom jeħtieġ ikun akbar. Irrikonoxxu mijaj lil prosekuturi lil magistrati lil imħallef li urew li f'din ir-Repubblika li nibku minħabba l ta' xkora għallelin għaw nies ta' ħila u ta' kuraġġ. Għaw nis b'sens ta' stat, nis li jridu jagħtu servizz, nis li l-esti jissagrifikaw u l-esti jissugraw li l-om infusom, li l-familtom u li l-ġidom biex jiproteġuna u biex jineħu minn masaqajna li l-qattelin. Mbata jemana mnux li zballo post li naħsbu li bdaq sekwa sanna li naħzbu li għamilna bizzejiet jekna bandunawom issa daw il-ftit kuragġużi li jgħatu servizza s segwa jispiċċaw wahedom u il-kriminali ferm akbar u ferm ħar mid-deġorġijiet. Jekk issa morru l-ura normalità ta' ħajjitna, naħzbu għalina u għalħattak aktar nitilquhom kif tlaqna l-defni Karwana Galizja. Irridu nipqaw mal uffiċjali kuragġużi tal-Istat. Irridu nipqaw mal-ġurnalisti li jiftħulna jnejna sewa. Issa, anke l lima li ridu jgħalmu li t ġara l-defni u għalfej jridu jkunu umma li jkisru l-omerta u jaslu għal verita, il-propagandisti tal-gvern xandru l-omissimom, attakkawom, untimidawom. Dawk l lima kuragġuzi għandhom bżonna warajom. Għanna għom mill-attakki tal faxxisti u tal-mafjuzi. Karl Stanja Navarra, Emanuel Kuxkiri, Simon Merċiqa, Joe Brinkat, aġenti kattivi, għawila tal-biza, is-swaba tal-ittwila tal-kriminali. Forsi najdu li qabel qatlu li l-defni konna għadna innoċenti minna li na f-demokrazija imma jek nifu issa jinkunu ġwejjef, kodardi li jkun ħakna nitilfu l-pajizna. Waranar il ġima u l-kundanna ta' d-deġorġijiet tlajna fuq terazzin nof il-fuq. La' tal-muntanja għadu fuqna f sħab em fejn em belt it-tama tana. Issa tiġina t-tentazzjoni najdu li għamilna bizzejiet u nerġaw ninżlu mill-montanja għaxan nizlan batu inqas. Min xeba jinżel. Min qata qalbu li għatna naraw il-vera ġustizja u l-est jikkontenta bli għanna jitlaq. Jibqaw min fem li l-eżempju ta' defni muxax ma kienieċ tibza mill-ħallelin u mil mill-qattelin jibqa għon minn fem li l-eżempju ta' defni u li minn jiskot me jara l-ħazin, minn jadda srasu fil-ramel biex ma' jarax, minn jaxxi biex jimxi, minn jaxseb li kollox ġustifikat għaxirit jimla zaqqu, ikun u li għet jisraq l-pajizna biex jitieħ l-ħallelin li mandom xeba. jibqa għawn minn fem li d-demokrazija taħdem bis jekk nġildu għalija. Min jirrifjuta l-skużi ta' Roberta Bela u l-estijati ħinu biex ifakkar l-defni karwana Galizja. Mux bis biex jibkija kif nipku l-kull minni tilfu. Jieġi għawn ifakkar l-defni karwana Galizja għax il-memoria ta' dak li ġarrabna fl-imkien. Iġelna narfu l-xulxin bħala membri tal-istess komunità. Int li bħali pkejt meta użaw bomba biex iċaħduna mill verita Sofrejt l-istess telfa li sofrejt jien. Meta tiġi għawn tinsisti għal-ġustizja ta' melat ta' solidarjetà mija. Mandaħlux flus fi l xulxin, ma l-flus iġeldu da' skem jaqdu. Minn flok titħol miħaj f'pat taħbiberija, pat taħ ta solidarieta, pat taħ-mħabba. Xiswa li tħob pajis, il-ramel u trap, il, il gardjoli u swar, il-bahar u s li ma jħobbuk xlura. Jekk ma tħobx li l-min tritt teix miħaw fiħ. Edinawn għaxaħna komunitat għanis li ġabom fl-imkien il-sagrifiċju estrem ta' defni karwana Galizja li minar maridet għal-ġittana batit tant li anki ħajjita ħadula. X-sagrifiċju l-estamel id għal-verita. Għadek tibza mil-vendikazzjoni li titlef kontrat tal-gvern jew li tinqabes għal-promozzjoni. Għadek ti preferi tiskot ħalli ma s-sibx min jaqtalek rasek, għadek ti kol għant min biex jaxsel il-flus li jgħamel jitraffikan nis, id-drogi u l-armi, me għadek ma trieċ ta' għamil ġustizja, la ma defni, la ma malta, u lan qasmi għak il-nifsek. Ma għadek temmen f jek Jekk għada fik, it-tama li nista un-nejxu fl-imkien minnajr ma nejxu gidba li nestinatu servizz li l-komunità li fija. fil-fatalizmu. Tħallix li l-minjamina. Wara l-kundanna tad deġorġijiet smajt minjajt li ju dizappuntat. Aċessa mussan siru nafu minn abbadom. Taf minn iridek temmin għadi minn abbadom. Nafu minn abbadom. U jieċħat, Anki id deġorġijiet kienu jieċdu. Em'ijat jistenna ġuri jamel minn kollox biex jikkonvinċina li minn fuq u l-vitma. Il-ġustizja ma tinkisibx għax nintefaw ma xatti xmara nibkua. Jekk ma nkunu xnafu me ta' tkun fidejna nkunu aħna li narmuwa. Eja ma nkunu xaħna li nejnu li l ħallelin u li l, -l Meta iġġildu għal ferita, irridu nkunu aħna li narfuha mhux li ninjorawha. U għalhekk kuraġġ ma nitilqux issa din ix-xabta is metilna nitħabtu tant. Hemm fuq fuq l-olja li nistgħu naraw hemm il-belt tagħna fejn ngħixu fil-ġustizzja. Is-sittin xahar ta' warajna kienu ibsin u x u snin ta' qudiemna mhux Imma minadu jammen li bixiebu, bi u bemilu jista' u jaqdi responsabilta' li salva' l-pajjizna, jieġimana għal din il-mixja. <plus'> Defni Karwana Galizja u rritna tri' umxieta' meta' kinem bżon anki weħeda. Eja, imxija miħaj.